Fil-jiem li għaddew ġie konfermat illi ġiet konkluża l-inkjesta maġisterjali brabta mal-kumpanija 17 Black, kif din ġiet ippreżentata lill-Avukat Ġenerali mill-Maġistrat Charmaine Galea. U fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista jinsisti li din l-inkjesta għandha tiġi pubblikata minnu fih u li l-inkjesta għandha tingħata lil persuni li talbu li tinfetaħ, ġewwa l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil u l-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista David Casa, sa issa il-Labor għadu m'għamel ebda apoloġija għal dan l-iskandlu li huwa marbut mal-Power Station tal-Electrogas. L-erba' filgħodu l-Prim Ministru kien mistoqsim il-ġurnalisti preżenti fuq l-imsemmija inkjesta Babela jiġħad kategorikament il m'għandux kopja tagħha. Iżda meta mistoqsi minn Net News fuq jekk hux lest jagħmel apoloġija lil poplu għal dawn l-iskandli tal-Labor u insista li ħadd mill-membri Laburisti preżenti ma hu indizzjat. Li hemm xi nies fil-Gvern jew fil-Partit Laburista li jimmilitaw fil-Gvern u fil-Partit Laburista li ġew indizzjati fl-inkjesta gidba. Sqarrija li ċertament qajjem suspetta kif id-domanda hija loġika. Kif jaf Robert Babela b'dan il-fatt jekk l-inkjesta ma tinsabx f'idejh. It-Times qed tgħid illi dawk illi allegatament mistennija jitresqu jinkludu lil Konrad Mizzi u Keith Schembri li kienu jokkupaw pożizzjoni ta' deputat mexxej Laburista u Chief of Staff ta' Joseph Muscat rispettivament. Apparti minn hekk, hemm deputati Laburisti preżenti u sansitra ministri li lura fis-snin kienu ddefendewhom kemm barra kif ukoll ġewwa l-Parlament propju fuq dan is-suġġett. Iżda minflok oġbu jagħmel apoloġija l-Prim Ministru Babela attakka lil Net News b'allegazzjonijiet bla bażi. Attakk ċar fuq l-integrità tal-ġurnalisti. Kien hemm ex-deputat mexxej u ex-chief of staff ukoll u xejn. U x'ver imma. Konrad Mizzi u Keith Schembri mal-Partit Laburista kienu. Intant, minkejja kollox Robert Babela ba' jiddefendi lill-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg. Iżda apoloġija mal-poplu qed jibqa' jaħrab għal kollox milli jagħmilha. Kif faħħar il-ħidma tal-Avukat Ġenerali fil-ħidma tajba li qiegħda tagħmel jipprova ikisserha. U dik hija xi ħaġa li definittivament ma nistgħux nippermettu anzi jiena determinat li l-istituzzjonijiet nibqa' niddefendihom. Ġifieri għandhom tal-Partit Laburista m'intix lest tagħmel apoloġija. Francesco Catania, Net News.